Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Verament il-grazzja ta' Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu qegħdin magħkom għaliex għax il-mulej jagħżilkom. Jien naħseb li importanti li nħossuha kull wieħed u kull waħda minna, kull wieħed u kull waħda minnkom din il-verità li intom magħżulejn. Imsejħejn biex tagħmlu missjoni partikolari. Twasluh għand dawk li ma jistgħux jipparteċipaw mal-assemblea, mal-komunità. Ejjew nirringrazzjawh u fl-istess waqt nitolbuh maħfra għan-nuqqasijiet tagħna fis-skiet. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-konvuti li jingħatini bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-ħin, billi ħallejt mirijiet tiegħek l-ikbar tiegħek. Għalhekk nitlob mill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli għad-dissin kollha u lill-konvuti biex titolbu għalija lej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tajt lil Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel li jinħobbu bimħabba kbira lil foqra, il-morda u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla edha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, il-leħen li kont smajt mis-sema reġa' kellimni u qalli: Mulħu l-ktieb il-miftuħ li hemm fih l-anġlu wieqaf fuq il-baħar u fuq l-art. U mort ħdejn l-anġlu u qedtlu jagħtini l-ktejjeb. U qalli: Ħu u ibilgħu u jissirlek imrar ġo fik imma ġo ħalqek jiġik qisu wasel. Inħadt il-ktejjeb min id l-anġlu u blajtu u ġo ħalqi ħassejtu ħelu wasel. Iżda meta kiltu imlieni bl-imrar ġo fija. Imbagħad qaluli: Int għandek terġa' tħabbar dwar ħafna popli u ġnus u wilsna u slaten. Il-kelma tal-mulej. Kemm ħelwa l-wegħda tiegħek, kemm ħelwa l-wegħda tiegħek. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek daqs kieku kelli l-għana kollu. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni l-parir tajjeb. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Kemm ħelwa l-wegħda tiegħek oħla mill-għasel għal fommi. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem huma l-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Nqumu bil-wifqa.
In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi l-barra l-bejjija u jgħidilhom: Hekk hemm miktub, id-dar tiegħi tkun dar it-talb, iżda intom għamiltuha għar tal-ħellalin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qasisin il-kbar u l-kittiba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxuh li jaqbduh. Iżda ma kienu jafu se jaqbdu jagħmlu għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex isemgħu. Il-kelma tal-mulej. Hemm min imur fit-tempju biex jiddiżonoraħ, hemm min imur fit-tempju biex jikkalpestaħ bħalma għamlu l-bejjija tal-Vanġelu tal-lum, u hemm min imur fit-tempju biex it-tempju jestendih. Ma jħallihx fit-tempju, ma jħallihx fil-Knisja, imma jieħdu mhux biss sant in-nies, mhux biss fid-djar, imma fil-qalb tal-bnedmin. Ħuti eżis, intom tafu li qed ngħixu żmien fejn faċli ħafna nieħdu ħsieb it-tempji, faċli ħafna nibnu u nżejnu u nsebħu, faċli ħafna. U ssib ħafna min jagħmel dan ix-xogħol li mhux ħażin jekk nieqfu hemm. U sfortunatament qegħdin nieqfu hemm. U nsibu iktar diffiċli biex nagħmlu mid-djar tan-nies, biex nagħmlu mid-dar tagħna, imma fuq kollox biex nagħmlu mill-qalb tal-bniedem it-tempju. It-tempju. X'jiġifieri it-tempju? Il-post fejn joqgħod Alla, il-post fejn jammar Alla. Nagħmlu mill-qalb tal-bniedem dar ta' Alla. U din hija l-missjoni sabiħa tagħkom. Kemm aħna xxurtjati. Kemm aħna xxurtjati. Għaliex ix-xurtjati? Għax kull ma aħna u kull ma għandna rċivejnieh b'rigal, b'don. Ara kemm neqrdu, kemm ingergru. U għax qed juġani hemm. U għax din mhix sewwa u l-oħra mhix sewwa. Ninsew dak li aħna verament. Aħna rigal. Kull wieħed u kull waħda minna rigal. Irċivejna kollox. L-eżistenza tagħna, il-familja tagħna, dak kollu li għandna, dak kollu li aħna. Irċivejnieh b'xejn rigal. U dan tfakkarulna l-Ewkaristija. Kull darba li aħna nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija, niċċelebraw, nagħmlu festa għal fatt illi kull wieħed u kull waħda minna rigal b'xejn. San Pawl
Fl-Ittra lir-Rumani jgħidilna aħna rċivejna kollox mal-iben, kollox miegħu. Meta s-saċerdot u meta jint lill-persuna li tmur tqarben tgħidilha il-ġisem ta' Kristu. Alla qiegħed jagħtik brigal lill-ibnu. U mhux affarijiet taċ-ċajt. Alla qiegħed jagħtik brigal lill-ibnu. Xi tkun qed tgħidlu wkoll? X'ikun qed jgħidilna s-saċerdot ukoll? Illi kull ma għandna u kull ma aħna irċivejnieh brigal. San Pawl, jekk Alla tagħna lill-ibnu brigal, kif ma jtinix kollox miegħu? Mhux affarijiet taċ-ċajt. Tant nawmu ġo fihom, tant ngħixu ġo fihom li ma nirrealizzawx. Neħduhom for granted. Allura l-Ewkaristija hi s-sens tal-ħajja. It-tifsira tal-ħajja, ċavetta li permezz tagħha nifhmu xi tfisser il-ħajja. Kull ma ġġib magħha. Kemm hi xi ħaġa kbira l-Ewkaristija. U intom mhux biss imsejħin biex tgħixuh fuqkom meta titqarbnu, imma msejħin b'dan il-ministeru straordinarju. Żgur li spjegawlkom x'jiġifieri ministeru straordinarju. Imsejħin biex tgħinu lil persuni illi huma fil-periferija, li huma fit-tarf tal-komunità nisranija, fit-tarf, għax ma jistgħux jieħdu sehem bħalna, tgħinuhom jagħmlu l-istess esperjenza. Jħossuhom ix-xurtjati, jiċċelebraw, ifakru li ħajjithom mejxa ħajr grazzja, rigal. Tgħinuhom lil dawn in-nies li qegħdin fil-periferija tal-parroċċi tagħna, fil-periferija mhux għax joqogħdu l-bogħod, jistgħu joqogħdu taħt ħalq il-Knisja. Imma mhumiex membri attivi, assidwi tal-komunità bħalma aħna bħalma nistgħu nkunu aħna minħabba li miżmumin mill-mart jew mill-anzjanità. U intom għandkom il-grazzja li lil dawn tgħinuhom iħossuhom parti essenzjali mill-bqija tal-Knisja li tiltaqa' fir-raħal, fil-parroċċa, fil-belt fejn tgħixu. Imma dan kollu seta' jsir u nistgħu nifhmuh permezz tal-kelma. Li kieku ma għamiltux dan il-kors, li kieku l-kelma ma fetħitilkomx, fissritilkomx il-misteru li qegħdin tgħixu, kien jibqa' xi ħaġa maġika, ritwali. U iwa mmur inqarben nieħu l-Ewkaristi maġika, ritwali. Imma l-kelma tatkom iċ-ċans li tiftħu, li tispjegalkom. Il-kelma tispjega tafu minn fejn ġejja. Piegi tafu x'inhu mal-piegi, s-sorijiet żgur jafu x'inhu mal-piegi. Dari l-albi tagħna l-qassisin kienu jkunu kollha piegi, ishom argunett. Tispjega jfisser tiftaħ dawk il-piegi u tifhem x'hemm fihom. Hekk ifisser tispjega. U hija l-kelma li tiftaħ l-Ewkaristija. Li permezz tagħha tistgħu tifhmu il-misteru, nistgħu nifhmu il-misteri li ngħixu fihom. U allura mhux ta' bxejn li aħna qegħdin ngħixu sena marbuta mal-kelma li tispjega, tiftaħ is-sens, it-tifsira tal-eżistenza tagħna, tal-ħajja tagħna. Il-mulej li beda din l-opra
sabiħa din l-opra tajba fina iwassala sa tmiem. Issa bil-wif għal-kol kemm aħna dawk li ħajħdu il-Ministeru għat-talba tal-isqu. Ħuti eżis fil-mulej. Illum lil dawn ħutna ser jingħata lilhom il-mandat tal-Ministri Straordinarji ta' Tqarbin. Ser tingħata lilhom il-fakultà li jqarbnu kemm lill-fidili u kif ukoll li waslu l-ikel tal-ħajja lill-morda u lill-anzjani. Lilkom eżis ħutna li qed tirċievu dan il-mandat, fittxu li turu u tesprimu il-fidi tagħkom fil-ħajja nisranija, fis-sagrament kbir tal-Ewkaristija, misteru tal-għaqda u tal-imħabba. Aħna għalkemm ħafna niffurmaw ġisem wieħed, nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. U għalhekk intom li tqasmu l-Ewkaristija lil ħutkom, intom mistiedna sabiex titħarġu fil-karità fraterna skont ix-xewqa ta' Kristu nnifsu, li hu biex juri mħabbtu lid-dixxiepli ta' bikel ġismu u demmu b'xorb waqt li qalilhom dan huwa l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Issa jeżu għal-kubtejjum dawk li ħajrċievu għall-ewwel darba dan il-Ministeru. Eżis, tridu intom taqdu dan l-uffiċċju li l-Knisja qed tafdalkom, jiġifieri dak li tqasmu l-ġisem tal-mulej lil ħutkom biex il-Knisja tkompli tgħix u tikber. Iva. Tridu intom timpenjaw ruħkom f'dan l-uffiċċju b'attenzjoni, rispett u qima u hekk tkunu għaddejja tal-Ewkaristija. Issa noqgħod bil-qiegħda u intom ibqgħu bil-wifqa intom il-qodma ħajġeddu, dak li ħajġeddu jibqgħu bil-wifqa biex iġeddu il-Ministeru. Eżis, tridu intom tkomplu taqdu dan l-uffiċċju li l-Knisja qed tafdalkom dak li tqasmu l-ġisem tal-mulej lil ħutkom biex il-Knisja tkompli tgħix u tikber. Iva, irrid. Tridu intom tkomplu timpenjaw ruħkom f'dan l-uffiċċju b'attenzjoni, rispett u qima u hekk tkunu għaddejja tal-Ewkaristija. Issa kol kemm aħna nżu għall-kubtejna. Eżis, ejjew inresqu bil-fidi kollha tal-btana lil Alla l-Missier sabiex jixħed fuq dawn ħutna il-magħżula għal dawn il-ministeri il-barka tiegħu. O Missier, li tifforma u tmexxi l-familja tiegħek. Birek lil dawn ħutna huma li fi spirtu ta' fidi u servizz iqasmu l-ikel lil ħuthom l-ikel tal-ħajja. Ħajkunu huma msaħħa bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija.
biex hekk jum wieħed jieħdu sehem mill-mejda tiegħek tas-sema bi Kristu Sidna. Suqt bil-qiegħda u nitelgħu fil-lira waħda, nibdew din naħa fil-lira waħda biex nieħdu dan il-libret minn ħdejn l-isqof sinjal tal-mandat li ġie mogħtu lilkom illejla.
Aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilċi ta' San Pietru San Pawl f'Ruma li tolbu l-Mulej Ġesu li twaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisin tal-Apostli u tal-Profeti u ngħidulu Mulej ieqaf mal-poplu tiegħek. Mulej Ġesu int ried lill-ommok Mulej int sekkiet il-qilla tal-baħar imqalleb biex id-dajsa li fuqha kienu l-Apostli ma tereqx, eħles il-Knisja tiegħek minn kull taħbit waqt il-qawwa u saħħa il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li tolbu. Mulej ieqaf mal-poplu tiegħek. Mulej int fil-providenza tiegħek tal-għaġeb battinna li San Pawl biex ixandrilna l-fidi nisranija. Wettaq bil-grazzja tiegħek Wettaqna bil-grazzja tiegħek biex dejjem inħarsu l-wir tażiż tal-fidi nisranija li ħallilna San Pawl nitolbu. Mulej ieqaf mal-poplu tiegħek. Mulej tajt il-kuruna tal-glorja lil San Pietru u San Pawl wara li temmew il-ġidja tagħhom f'din id-dinja għat il-kuruna tal-glorja l dawk kollha li f'din l-art kienu ministri tiegħek u amministraturi tal-misteri qaddisa nitolbu. Mulej ieqaf mal-poplu tiegħek. Mulej wara l-qom fil-lewiet indert li San Pietru u rejt minn inti li sawlu dawwanna bid-dija tad-dawl tiegħek biex bla biża dejjem nistqarru li inti Kristu li ben talla l-ħaj nitolbu. Mulej ieqaf mal-poplu tiegħek. Mulej Ġesu Kristu iben Alla l-ħaj. Għamel li dejjem nimxu fuq it-twissijiet mit-talim tal-Apostli tiegħek San Pietru u San Pawl biex noġbuk bl-imġiba tagħna u naqduk fis-sliem. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna għaddejja tiegħek nofrulek dawn id-doni biex tagħtina l-grazzja li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-verità tiegħek u nżommuha bla mittifsa kif għaddewilna l-Apostli San Pietru u San Pawl bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġit għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja fis-sem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Gloria
mulek. Hosanna, Hosanna, fl-ola ta' smewi. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati, ħaj l-ħobs, raddi l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġa ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, u mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Naħseb li il-kol kemm aħna konvinti illi biex nagħmlu ministeru bħal dan irridu nitolbu. Irridu nkunu maqudin mal-missier ma' Alla. Sibu l-mod tagħkom kif titolbu mhux biss waqt li tkunu intom iġġorru lil mulej Ġesu f'idejkom. Imma l-mod tagħkom kif titolbu matul il-ġurnata, kif nibqgħu ikkonnettjati miegħu maqudin miegħu. U l-ħajja tagħna kull ma jmur tieħu xejra differenti. Anki l-istess dbatijiet, anki l-istess problemi u diffikultajiet tal-ħajja. Nibdew nifirħu ftit iktar għalihom. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u flimkien inkantaw. Almanach
ħarisna mid-den. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, tħarix lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda, ruħi tkun infejn.
nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tiegħek imwettaq bil-ħobs tas-sema jifraħ bl-Apostli San Pietru u San Pawl li jintajtomna biex imexxuna u jħarsuna bi Kristu Sidna. Nixtieq li qabel intemmu nirringrazzja mill-qalb lil kull wieħed u kull waħda minnkom. Eżerċtu kemm hi xi ħaġa sabiħa. Eżerċtu li jwassal is-sabiħ it-tajjeb lil Ġesu. Hemm l-iktar fejn hemm bżonn, għandna bżonn ħafna fi żmienna. U nixtieq nirringrazzja wkoll minn qalbi lil Dunnazju u lill-Kummissjoni Liturġika illi ħadet ħsieb torganizza din il-preparazzjoni. Grazzi mill-qalb, il-mulej jieħu ħsieb tagħkom u tal-familji tagħkom. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.